Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej lil Sebna dak li jieħu ħsieb il-palazz tas-Sultan. Inwarbek minn postok u nneħħik minn feqqiet. Dakinhar insejjaħ lil qaddej tiegħi Eljakim bin Il-Qija. Inlibsu l-libsa tiegħek u nħażmu bit-terħa tiegħek u nagħtih f'idejh il-ħakma tiegħek u jkun missier għal min jammar f'Ġerusalemm u għad-dar ta' Ġuda. Inqiegħed muftieħ dar David fuq spalleħ, jiftaħu u ħadd ma jagħlaq, jagħlaqu u ħadd ma jiftaħ, u nwaħħlu bħal musmar ma' ħajd fis-sod u jkun tron glorjuż għal dar missieru. It-tieba tiegħek mulej tibqa' l dejjem. Irrodlok ħajr mulej b'qalbi kollha għaliex int smajt kliem fommi. Quddiem l-Allat irrid ngħannilek, b'wiċċi fl-art nixteħed quddiem is-santwarju tiegħek. It-tieba tiegħek mulej tibqa' l dejjem. Irrodlok ħajr għat-tieba u l-fedeltà tiegħek għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek int weġibtni, kattart lil qawwa f'ruħi. It-tieba tiegħek mulej tibqa' l dejjem. Kbir il-mulej imma joħsib iż-żgħar u għalkemm floli jaraf mill-bogħod. Il-mulej iżomm kelmtu miegħi, it-tieba tiegħek mulej tibqa' l dejjem. It-tieba tiegħek mulej tibqa' l dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, kemm huma kbar l-għana, l-erf u l-għaqal ta' Alla. Kemm tassew ħadd ma jista' jarbel il-ġudizzju tiegħu u jifhem it-triqat tiegħu. Għax min qatt tara f'moħħ il-mulej? Min qatt kien il-kunsillier tiegħu? Min qatt tah l-ewwel biex jistħoqlu l-ħlas? Kollox ġej minnu, kollox permezz tiegħu, kollox għalih. Lilu l-glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alleluja, alleluja. Inti Pietru, u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbuwiex. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, meta wasal fl-inħawi ta' Ċesarija ta' Filippu, Ġesu staqsel id-dixxipli tiegħu qalilhom: Min jgħidu n-nies li hu bin il-bniedem? Huma weġbuh: Xi wħud Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija u oħrajn Ġeremija, jew wieħed mill-profeti. Imma intom, min tgħidu li jien? Staqsihom. U qabeż xmum Pietru qallu: Inti l-Messija, bin Alla l-ħaj. U Ġesu jiġbu qallu: Jien jien xmum bin Ġona, għax mhux bniedem tad-demm u l-laħam u rigdan, imma missier li hu fis-smawiet. U jiena ngħidlek, inti Pietru, u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi, u s-setat tal-infern ma jelbuwiex. Jiena nagħtik l-infietaħ tas-salta tas-smawiet, u kull ma torbod fuq l-art ikun marbut fis-smawiet, u kull ma tħoll fuq l-art ikun maħlul fis-smawiet. Imbagħad lid-dixxipli tiegħu issihom biex ma jitkellmu ma' ħadd fuq li huwa l-Messija. Dan hu l-21 ħadd ta' matul is-sena u t-tieni qari tal-lum u meħud mill-Littra ta' San Pawl lir-Rumani. Kien qed jaħseb fuq Iżrael u l-Knisja, imma ntebaħ li ma setax jifhem għal kollox u ma setax jaqbad tarf ta' kollox. San Pawl jgħid kemm huma kbar l-għana, l-erf u l-għaqal ta' Alla. Kemm tassew ħadd ma jista' jarbel il-ġudizzju tiegħu u jifhem it-triqat tiegħu. Pawlu bniedem bħalna l-koll, nipprovaw naqraw il-Bibja u nitolbu u naħsbu dwar Alla, imma ċerti affarijiet huma ibsin wisq biex nifhmuhom. Ngħidu aħna kif jista' Alla jħalli tant ħwejjeġ żiena jseħħu? Għaliex tant nies jimirdu, jew ikorru, jew imutu? Jekk Alla hu tajjeb, għaliex hawn il-ħażen fid-dinja? Bħat-teologi kbar kollha minn San Pawl sa żmienna nistgħu naħsbu fuq dawn il-mistoqsijiet kollha. Forsi nifhmu xi ftit aħjar minn qabel, imma fl-aħħar mill-aħħar lil Alla ma nistgħux naqblu tarf tiegħu għal kollox. Ejja nħarsu lejha b'dan il-mod. Meta tkun taf persuna, imqar jekk tkun ilek tafa ħajtek kollha, xorta tagħmel affarijiet li jissorprenduk?
interessanti u li ma tistax tifhimhom? Alla hu persuna, infinita, divina, u jaħdem b'modi sorprendenti u li ma nistennewhomx, bħal meta jagħżel li jifdil id-dinja bil-mewt ta' Ġesu fuq is-salib. Barra minn hekk, moħħna kejken wisq meta mqabbel ma ta' Alla, id-differenza bejn il-bniedem u Alla tixbaħ id-differenza bejn xitla u persuna. Xitla ma tifhimx il-matematika jew l-imħabba jew il-mużika, imma aħna iva. Bl-istess mod, Alla hu kbir wisq għalina biex nistgħu nifhmu ħal kollox, imma dan ma jwaqfux milli jħobbna. Li ma tkunx taf xi ħaġa u frustranti, imma dan ifisser li għandna nieqfu nippruvaw nifhmu u nċedu? Le, Alla jridna nersqu lejh b'moħħna, kif ukoll b'qalbna u bruħna, imma f'wiċċ il-konfużjoni wara l-ħsieb kollu li nkunu għamilna, aħna nwieġbu bil-fidi u billi nistaġbu bħal Pawlu ngħidu kollha mistaġba kemm huma kbar lagħna, l-erf u l-għaqal ta' Alla. Kemm tassew ħadd ma jista' jarbel il-ġudizzju tiegħu u jifhem it-triqat tiegħu. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!